ċaqlaq hija inizjattiva li titella fl-iskejjel Maltin bilan li titqajjem kuxjenza dwar kif minn età żgħira għandhom jieklu tfal. Din l-inizjattiva tinkludi fiha sfin, mużika u reċtar li permezz tagħhom it-tfal jedukaw ruħhom aħjar. One News segwa partijiet minn din l-inizjattiva li tnejn filgħodu saret fl-iskola primarja f'Pembroke. John Mallija, l-organizzatur ta' din l-inizjattiva, spjega minn fejn oriġinat din l-idea. L-idea bdiet madwar sentejn ilu, daqshekk ilna nippruvaw nibdew il-kampanja. Ir-raġuni tagħha kienet li ħaresna lejn l-istatistika li tindika li hemm problema serja fit-tfal meta niġu għall-obesità. Issa, il-kampanja taħdem fuq żewġ prinċipji. L-ewwel prinċipju huwa dak tas-saħħa fejn jidħol l-isport u l-attività u l-ieħor huwa tal-ikel. Preżenti għal din l-attività kien hemm il-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo.